L-Intelliġenza Artifiċjali fis-settur tas-saħħa u l-kura kienet it-tema ewlenija ta' konferenza internazzjonali li ttellgħet mill-Għaqda Dinjija għas-Saħħa u l-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Il-konferenza b'sessjonijiet differenti ġabet flimkien għadta esperti barranin u lokali mis-settur tas-saħħa biex jiġi evalwat kif l-AI jista' jintuża fis-sistemi tas-saħħa b'mod etiku. Fil-fatt din il-konferenza kienet ibbażata fuq għadd ta' pilastri fosthom soluzzjonijiet, innovazzjonijiet, governanza betika u investimenti. F'messaġġ tal-okkażjoni il-Ministru Malti ġewet bela għal kif is-saħħa trid dejjem tibqa' kruċjali b'sistemi tas-saħħa reżiljenti u trasparenti. Għal kif il-benesseri fis-saħħa mentali u wkoll ta' importanza speċjalment għal dawk li jaħdmu fis-settur. Fil-fatt enfasizza kif il-pazjenti jridu jibqgħu fiċ-ċentru. L-AI hija xi ħaġa li issa daħlet tista' tgħid f'kull settur tal-ħajja tagħna. Ċentrali ħatkun fis-saħħa. Aħna rridu li bħala pajjiż l-AI intuh aktar importanza għax nemmnu li jista' jgħin il-pazjent. Indirizza din il-konferenza wkoll Hans Henry P. Kluge, id-Direttur Reġjonali tal-ħu fl-Ewropa, li tkellem dwar kif l-AI tista' sservi biex taqqad fl-isfond tat-teknoloġija li qed tavvanza brata maġla. Fil-waqt li wissa li m'għandix tiżdied l-inugwaljanza għal kif il-kura għandha tibqa' l-ogħla priorità u din għandha tkun b'valur. Tem jgħid li din l-għodda tista' sservi biex terħi ftit mill-piż ta' dawk li jaħdmu fis-settur, fil-waqt li taqqad il-gvernijiet f'kollaborazzjonijiet ġodda. I'm very excited about this, very grateful to Minister Etienne Abela. I think it's the right thing to do because Malta is launching also its own digital health strategy linked very much with the long-term care agenda, upgrading primary health care, because digital health and AI is not an end goal, it's a tool to improve the health system. Preżenti kien hemm ukoll għadd ta' ministri u deputati Prim Ministri minn pajjiżi differenti minn madwar id-dinja.